Qudiem il-ġmiel ta' trasfigurazzjoni ta' Ġesu San Luqa jgħidilna li l-Apostlu Pietru li xtaq jibni 3 tinet għal Mosè, Elija u fuq kollox għal Ġesu ma kienx jaf x'inhu jgħid. Tgħid veru ma kienx jaf x'inhu jgħid. Insellmilkom u nistedinkom għal 225 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni fuq l-olja sabiħa immens tat-Tabor, Ġesu juri għal ftit momenti il-glorja tiegħu lil Pietru, Ġagbu u Ġwanni. Tinstema' l-kelma tal-Missier, dan u ibni l-Ażiż isimgħu lilu. Fil-Vanġelu skont San Luqa għal darbtejn jinstema' il-leħen tal-Missier, fil-ġrajja tal-Mamudija fejn il-Missier lil Ġesu jgħidlu int ibni l-Ażiż fik sibt il-għaxqa tiegħi. Hija kelma li tagħmel kuraġġ lil Ġesu, anzi li tgħinu jesperjenza fl-umanità tiegħu l-imħabba kbira tal-Missier għalih. Imħabba li tixprunah biex jingħata lil bnedmin anki x'in jasal il-waqt sa fuq il-għewda tas-salib. Fuq it-Tabor il-kelma hija indirizzata lill-Apostli, allura anki lilna dan u ibni l-Ażiż isimgħu lilu. Hija stedina lill-Apostli lilna biex inħarsu u nduqu għal ftit momenti il-glorja ta' Ġesu. Dik il-glorja li kellu jikseb bil-qawmien minn bejn l-imwiet. Dik il-glorja li kellu jikseb wara l-via sagra tiegħu, wara l-via kruċis tiegħu, wara l-esperjenza tal-passjoni u tal-mewt tiegħu fuq is-salib. Qisu bħal donnu l-Missier rid jagħti kelma ta' kuraġġ lill-Apostli u lilna wkoll u jfakkarna illi triq ta' tbatija fl-aħħar mill-aħħar hija triq li twassal għal vera glorja bħal dik ta' Ġesu fuq l-olja tat-Tabor. Mhux ta' bxejn illi Pietru xtaq jibni 3 tinet, waħda l-Ġesu, waħda l-Mosè u waħda għall-Elija. Ried bħal donnu itawwal dik l-esperjenza ta' ferħ. Rid bħal donnu igawdi fit-tul dik l-esperjenza ta' glorja. Glorja li għandha tkun tagħna. Glorja li għandha tkun tagħna wara li aħna wkoll f'ħajjitna bħal Ġesu ngħaddu mill-istazzjonijiet ta' tbatija tal-vija sagra ta' ħajjitna. Id-tbatija f'ħajjitna mhijiex l-aħħar kelma. Jekk irridu fid-dawl ta' Ġesu trasfigurat, tista' tkun ukoll it-triq lejn il-glorja. Bħal Ġesu u ma' Ġesu. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.